Il-budget ippreżentat mill-Ministru Clyde Caruana jirrifletti il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali b'mod partikolari il-ħaddiema, il-pensjonanti u fuq kollox il-familji. Dak il-messaġġ ewlieni waqt konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul u d-Deputata Cressida Gallia. Ellul innota li dan il-budget jinkludi fih miżuri li se jsaħħu il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Intqal li l-Gvern ikkommetta ruħu l-sena d-dieħla jiġi estiż il-leave tal-maternità, dak tal-paternità u anke il-parental leave wara d-diskussjoni wiesa' mal-imsieħba soċjali. Dawn li qed nitkellmu dwarhom illum huma kollha miżuri li apparti li jżommu fiċ-ċentru tax-xogħol il-familji tagħna qed isaħħu wkoll mhux biss id-drittijiet tal-ħaddiema imma anke il-kundizzjonijiet tagħhom. Cressida Gallia qalet kif qal sena oħra il-Gvern qed ikun ta' sosten għal familji Maltin u Għawċin. Semmit kif 68,000 ġenitur se jgawdu minn tnaqqis fir-rata tat-taxxa tagħhom grazzi għall investiment ta' 160 miljun euro. Gallia nnotat id-differenza bejn Gvern Laburista u l-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern. Il-Partit Laburista fil-Gvern hija tkompli juri kemm bil-fatti għandu għal qalbu n-nies qed ipoġġi l-familja fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet u jwettaq kuxjenza soċjali bil-provi. Min-naħa l-oħra Gvern Nazzjonalista kien iwiegħed u ma jwettaqx. Gvern Laburista iwiegħed, iwettaq u jimplementa miżuri iktar milli jkun wiegħed fil-manifest elettorali tiegħu.